Matul il-ġurnata tal-ħadd numru kbir ta' nies żaru l-ġonna ta' San Anton f'Ħattart għal festa ċitru. Kull min mar seta' jixtri frott frisk, xorb u ikel magħmul mill-larinċ fost oġġetti tradizzjonali. Net News tkellem ma' wħud minn dawk li attendow il-festa ċitru. Għaliex ġejt illum għal festa ta' ċitru? Għax barra li nħobb il-larinċ għax minn dil-akwati Ħattart ħalbar ta' għandhom larinċ tajjeb ħafna. U barra minn hekk nkun qed ngħin xi ħaġa tajba l-annimali u hekk. Għax għaw il-festa tal-larinċ, jogħġobni ħafna l-larinċ. Għax niġu għal-muffins tal-larinċ għax xi ħaġa li ma nagħmilx id-dar. U l-ewwel sena li ġejt? Ġejjem niġu, inna niġu minn dubida dil-ħaġa dil-gardaw ta' ċitru. Ġejna hawnhekk biex naraw xew fil-festa ta' ċitru. Fl-aħħar jiem kien qed isir il-ġbir tal-larinċ u frott ieħor minn madwar 600 siġra ta' ċitru li jinsabu madwar il-palazz. Preżenti kien hemm il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka li bdiet tiltaqa' ma' dawk li żaru l-ġonna. Il-flus kollha miġbura mill-bejħ tal-frott ta' ċitru se jmur kollu bris l-organizzazzjonijiet li jiġbru annimali abbandonati jew maħqura f'pajjiżna.